Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikompli jaħrab mill-kontroversja dwar l-art f'San Ġiljan li minn valur ta' madwar 800 miljun euro ingħatat biss għal madwar 50 miljun euro lill-Grupp Corinthia biex fuqha jsir żvilupp li jinkludi wkoll numru ta' torrijiet. Il-ħadd il-ġurnali lokali rrappurtaw li numru ta' deputati tal-Gvern Laburista qed jagħmlu pressjoni fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat biex il-ftehim li ffirma l-Ministru Konrad Mizzi jinbidel qabel jgħaddi għal vot. Fl-istess jum li ħarġu dawn ir-rapporti waqt l-attività tal-ħadd, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab għal kollox milli jitkellem dwar il-kwistjoni jew jiċħad dawn ir-rapporti li deru fil-ġurnal illum. U fi sforz biex ikompli jaħrab minn din il-kwistjoni meta affaċċjat minn dan l-istazzjon, il-Prim Ministru lanqas biss ta' ċans li ngħidulu fuq xi qed nitkellmu u baqa' jieħel il-ġewwa fil-Parlament. Prim Ministru ħadd il-qatt talba li saritlek minn numru ta' deputati tiegħek biex jiġi revised l-ftehim. Iżda mir-risposta tad-deputati ta' Joseph Muscat stess huwa evidenti li dawn mhux il-koll komdi bil-ftehim kif sar mill-Ministru Konrad Mizzi u risposti tagħhom huma kontrastanti. Mir-risposti joħroġ biċ-ċar li hemm deputati Laburisti li biex isir l-investiment akkosta kollox saħansitra li jaqblu illi l-art tal-poplu tingħata b'xejn. Hemm oħrajn li skomdi lanqas biss waqfu biex ituna kumment u lanqas iħossuhom komdi jgħidu jaqblux jew le ma' dan il-ftehim. Għal oħrajn bħal Ministru Jose Herrera lanqas biss jimpurtom tant li ammetta li ma jafx kif inhu l-ftehim imma se jivvota kif jgħidlu il-wib Laburista. Dan waqt li kien hemm min qalilna wkoll li l-ftehim mhuwiex lest u allura jixed it-tama tiegħu li jkun hemm tibdil. Kien hemm l-iskrutinju kollu, l-iskrutinju kellu jsir sar għadu għaddej u ħajjib għaddej. Ma tħallx fiha b'mod dirett u mod personali ġej ma nafx in-integriti tagħha. Dil tal-Corinthia hija dil illi ġiet innegozjata tajba. Ministru, jekk il-ftehim tal-Corinthia kif inhu bħalissa jgħaddi għal vot tivvota favur. Ma tivvota favur jekk kif inhu. Aħna Artat minn 100 miljun għal 50 miljun dil tajba. il-figuri ġew studjati minn nies kompetenti u jiena nħalli f'idejhom. Jiena nimxi fuq dan il-kwistjoni mal-wib tal-Parlament tiegħi. Manka kost li artat minn 100 miljun għaddi tal-50 miljun għand il-privat? Tal-poplu di. One side of the argument. Al kontrarju, l-opinjoni tal-oppożizzjoni hija waħda u ugwali ma' dak il qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Il-Partit Nazzjonalista huwa favur l-investiment, iżda dan mhux akkost li art tal-poplu Malti wawċi titqassam bix-xejn biex igawdu il-ftit magħżula.